From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu, l-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Grazzi tal-preżenza tagħkom għal dan il-moment sabiħ. Din il-laqgħa tagħna ma' dan Ġesu li wedna li jibqa' magħna. U sabiħ li aħna nfittxu li ntaqgħu miegħu. Nselmu lill-morda tagħna, dawk li huma muġuqa, dawk li huma fqiegħ ta' sodda, dawk li huma nkwitati, dawk li huma wkoll imweġġa minħabba l-firda mill-leżiż tagħhom. Nitlobkom li din it-tbatija tagħkom toffruha mat-passjoni ta' Ġesu għall-konversjoni tal-mitinbin. Ejjew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu billi l-ewwel qed inselmu s-saċerdot Qaddis li fil-fatt il-Knisja tippreżentanna llum, il-San Ġwan Kriżostomu. Kien jgħix fl-ewwel żminijiet tal-Knisja. Għamel ħiltu kollha biex ikun maqut ma' Alla, tantu hekk li mar eremita, imma tant kien jgħix ħajja tajba li fil-fatt intażel biex ikun isqof ta' Kostantinopoli u hemmhekk verament wera id-don li kellu tal-predikazzjoni. Kien bniedem li bil-kelma tiegħu kien kapaċi verament imiss il-qlub. U ovvjament tantu hekk li Kriżostomu l-kelma tfisser fommu tad-debb, tant kemm kien magħruf li kien predikatur tajjeb. Però l-predikazzjoni tiegħu peress li kien anki skjett weġġet ħafna nies kemm fil-Knisja u kemm fis-soċjetà ċivili għax kien ikun sinċir f'dak li jgħid u ma kienx jiddejjaq jgħid fejn kien hemm l-affarijiet mhux sejrin tajjeb. U għalhekk eru għalih, tefgħuh fl-eżilju, minn l-eżilju baqa' jikkorrispondi bil-kidba mal-insara u meta raw hekk ippruvaw anki jibgħatuh x'imkien ieħor iktar il-bogħod. Però fil-vjaġġ minħabba l-battikata waqa' miet. Dawn huma l-insara li l-Knisja tpoġġilna quddiem għajnejna bħala mudell għall kuraġġ tagħna. Jew ngħidu grazzi lil Alla ta' dak kollu li jagħmel magħna fil-ħajja tagħna, tas-sapport li jagħtina. Nitolbuh jgħinna ħanejxu ħajja qaddisa ħalli din il-ġurnata ngħixuha fir-rieda tiegħu. U nitolbuh isaffina min-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla,
qawwa ta' min jittama fik. Intrid li l-Isqof San Ġwan Kriżostmu ikun predikatur ta' fama kbira u f'ħajtu jgħaddi minn bosta tiġrib. Għamel li nimxu l-qudiem fuq it-talim tiegħu u bħalu nżommu sħiħ sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korinti. Ħuti, jekk jien nxandar l-Evanġelju m'għandix biex niftaħar, jien obbligat nagħmlu dan. Ħażin għalija jekk ma nxandarx l-Evanġelju. Jekk dan nagħmlu mir-rajja ikolli dritt tal-ħlas, imma jekk nagħmlu għax obbligat dan ifisser li qed nagħmel ix-xogħol li Alla fdali f'idejja. X'inhu mela l-ħlas tiegħi? Li meta nxandar l-Evanġelju inxandru b'xejn bla ma nfittex id-dritt li jagħtini l-Evanġelju stess. Għax għadt li jiena marbut ma' ħadd, jien għamilt li l-nifsi l-sir ta' kulħadd biex nirbaħ lil ħafna. Sirt kollox ma' kulħadd biex insalva lil kulħadd. Nagħmel dan kollu minħabba l-Evanġelju biex ikolli sehem minnu. Ma tafux li l-ġerrejja fl-istadju kollha jiġru imma l-premju wieħed jirbħu? Iġru mela, ħalli tirbħuh. Kull atleta jiċċaħħad minn kollox u dawn biex jirbħu kuruna midbila, imma aħna waħda li ma tidbilx. Jien issa hekk niġri, mhux qisni bla ddoċċ, ma nistarax bħalli kieku qiegħed nagħti fil-vojt. Iżda nakkes blaħrax lil ġismi u njassru biex ma jiġrilix li wara li nkun ippritkajt lil ħadd ieħor jiena stess insib ruħi kundannat. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan bruħi u ġismi lil Alla l-ħaj. Flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Sal-asfur isib fejn jammar u l-ħuttafa ssib il-bejt ħdej l-artali tiegħek. Emmit qiegħed iż-żar tagħha, mulej tal-eżerċiti, Sultan u Alla tiegħi flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Għenjin dawk li jagħmlu f'darek u jma jfaħruk għal dejjem. Għenjin dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom li għandhom għal qalbhom il-pellegrinaġġ għat-tempju flimkien, kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Għax-xemx u t-tarka l-mulej Alla, ħniena u ġieħ u jagħti lilna. Ebda ġid ma jiġħad il-mulej lil min jimxi bis-sewwa flimkien, kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Il-kelma tiegħek mulej il-verità, għaddisna permezz tal-verità. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabbola lid-dixxipli tiegħu. Jista' ma jmexxiha ma' ieħor, mhux it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. Id-dixxiplu mhuwiex waqgħu mill-imgħallem tiegħu, imma kull min itemm it-taħriġ tiegħu isir bħall-imgħallem tiegħu. Għax tara t-tibna f'għajnħuk u ma tarax it-trafu li għandek f'għajnejk int. Kif tista' tgħidlu lil ħuk ħi ejja neħħilek it-tibna li għandek f'għajnejk, meta m'intix tara trafu li għandek f'għajnejk int. Jew iġbieħor, neħħi l-ewwel it-trafu minn għajnejk int, ħalli mbagħad tara sewwa kif tneħħi it-tibna minn għajn ħuk.
Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kemm huwa importanti jekk li jiena fil-ħajja tiegħi nażel li kuljum niltaqa' ma' Ġesu u dan nagħmlu permezz ta' din l-Ewkaristija fejn nisma' l-kelma tiegħu u nirċevih fl-Ewkaristija. Interessanti għaliex Ġesu jaqsam miegħi kuljum fil-kelma tiegħu l-esperjenza tiegħu. Esperjenza li tgħinni nkun aħjar, nikber fl-imħabba tiegħi. Kemm grazzja kbira llum qed ikun onest magħna f'ħaġa li tanti importanti. Kif nista' jien nara d-difett f'ħadd ieħor u nixtieq ngħinu u ma narax id-difett l-ikbar li għandi jien u neħħih qabel. Kif nista' ngħin il ħadd ieħor jekk jien stess minix fit-tajjeb? U hawnhekk Ġesu qed jipprova jgħinni nifhem kemm importanti li jien nagħmel il-parti tiegħi l-ewwel, li jiena nfittex li nirranġa jien lil innifsi, inkun jien dak li għandi nkun, ħalli bil-ħajja tiegħi kun nista' ngħin il ħadd ieħor. Dan inħossu jien anke bħala responsabilità bħala saċerdot li kemm hu veru għax Ġesu jgħidilna anke lilna intkom tabbu piżijiet fuq dar ħadd ieħor u m'intkomx kapaċi terfawhom b'sebab wieħed. U vera kemm grazzja kbira li jiena bħala saċerdot dak li ngħid ikun dak li jien stess nemmen fih u qed ngħix fil-ħajja tiegħi. Anke jekk stess bil-waqgħat tiegħi, bid-difetti tiegħi bħal ħadd ieħor. Però fl-istess ħin iva qed nagħmel ħilti kollha biex verament jiena stess ngħix din il-kelma ta' Ġesu, naf xi tfisser, naf kemm importanti u nkun lest nxandar il ħadd ieħor. Bħalma għamel dan San Ġwan Kriżostmu u bħalma qalilna anke San Pawl illum. Għal jiena għandi nxerret il-Vanġelu, għandi naqsam il-Vanġelu. U ħażinek ma nagħmilx dan għax dan huwa dmir tiegħi li nxerret l-Evanġelu. U qal li fil-fatt interessanti li San Pawl biex għamel dan kellu jinżel għal-livell tal-insara. Anki jien inħossha bħala saċerdot li tinżel in tal-livell tan-nies tifhimhom taqsam magħhom il-ġrajiet tagħhom, id-batijiet tagħhom, anki id-nubiet tagħhom. Fis-sagrament tal-qrar tinduna kemm ma tistax tiġġudika, kemm trid tkun verament falla u tara fl-imħabba tiegħu anki għal din il-persuna li ġiet tistqarb nubieta. U propju meta inti tinżel għal dan il-livell tifhem iktar kemm verament Alla iħobb il-bniedem u kif tista' tgħin il-bniedem u għalhekk San Pawl qal jien marbut ma' ħadd, jien għamilt lil innifsi il-sir ta' kulħadd biex nirbaħ lil ħafna. Sirt kollox ma' kulħadd biex insalva lil kulħadd. Nagħmel dan minħabba l-Evanġelu. U din hija l-grazzja anke li ħassejt jien bħala saċerdot. Is-sabiħ tal-esperjenza tax-saċerdozju mhijiex il-predikazzjoni fiha nnifisha, imma daqskemm inti stess bħala saċerdot tifhem li trid tgħix din il-ħajja tal-Vanġelu, li trid tgħix verament f'intimità ma' Ġesu, li trid tkun ħallih il dan Ġesu imexxiku fil-ħajja tiegħek. Ħalli mbagħad tkun tista' tmexxi l ħadd ieħor f'din it-triq tiegħu. Ejjew nitolbu din il-grazzja ħbieb. Ejjew nitolbu din il-grazzja li nħallu Ġesu ikunu li jmexxina kif qalu stess jiena t-triq is-sewwa u l-ħajja. Min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam. U din hija l-grazzja ta' dan Ġesu li ġie jaqsam magħna l-imħabba t'Alla u l-ħajja t'Alla. Kien insabu fil-preżenza t'Alla dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru leh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Nitolbu l-ewwel nett mulejn għal paċi fid-dinja. Ħati rida tajba lil mexxija tal-ġnus ħalli jfittxu verament b'sinċerità soluzzjonijiet ta' paċi ħalli ma jħallux iktar il-bniedem ibati. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna. Saħħaħna fil-għożża u fir-rabta ta' xulxin. Ħalli jekk fid-djarna jkun jixraq tassew il-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dalgħodu marru fuq il-postijiet tax-xogħol tagħhom biex tieħu ħsiebhom, tħarishom minn kull deni kemm fir-ruħ u kemm fil-ġisem u tagħtihom il-barka tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li talbuna nitolbu għalihom. Iqaf magħhom mulej u ħarishom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-eżies mejtin tagħna.
Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. id-daw ta' dejjem Jistrieħu jiddirilhom. fis-sliem. Amen. Nitolbu l-Madonna tieħu ħsiebna u tħarisna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk indi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ikun joġbok ukoll s-sagrifiċċju li aħna minn qalbna sejrin nofrulek fit-tifkira ta' San Ġwan Krisostmu biex fuq it-twissijiet tiegħu li naqdu fit-tifkir tiegħek u nofrulek lilna nfusna kollha kemm aħna. Bi Kristus idna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien irroddulek ħajr bi Kristu ibnek. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ġwan Krisostmu int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li hux għandha u tilqa' talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk, flimkien mal-anġlu mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb ngħidulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewit. Imbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smewit. Qaddis ta' sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li disċipli tiegħu u qal ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' li disċipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa Ġesu li bent Alla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu
li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqada fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Anton, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għata lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqaddsa Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla li huwa l-Missier tagħna. Ngħidu flimkien u bil-qalb Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrinna dnubitna bħalma nagħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u l-istennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħasen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lilu nnifsu b'imħabba f'din l-Ewkaristija mqaddsa. Ħinin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu Alla ħanin biex is-sagrament imqaddis li bih tqarbilna fit-tifkira ta' San Ġwan Kriżostmu issaħħaħna dejjem iżjed fl-imħabba tagħna lejk u żommna fidili fl-istqarrija tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, in-Rissier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Birku lill-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ieħor importanti f'mixja li bdejna s-sajla għaddejja madwar dawn l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li dawk kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. L-ħajn semmit ħafna per eżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari u din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirit Santu. Amen. Alla tagħna sma' talbtana ħlesina u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma' talbtana Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna.
U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien ta' Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Is-siena li inti fis-smawwiet titqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la daħannix fit tiġrib iżżeħlisna mid-deni għamen. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issew dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima ura li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi affridna d-nubitna, eħlisna minn-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru minn ta' tbatija, meta Sidna Ġesu ġie marbut ma' kolonna u msawwad. Missiena li inti fis-smawwiet titqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minnu ħati għalina u la daħannix fit tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek,
mbarak inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek, mbarak inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek, mbarak inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek, mbarak inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Gloria tagħna. al Amen. Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santissima Urin li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna, eħlisna mill-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-patija, meta sidna Ġesu poġġowlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej dofħar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħa għalina, u la ddaħannix fi tiġrib, iżżeħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek mbarak inti fost in-nisa, u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek mbarak inti fost in-nisa, u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek mbarak inti fost in-nisa, u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek mbarak inti fost in-nisa, u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek mbarak inti fost in-nisa, u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek mbarak inti fost in-nisa, u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek mbarak inti fost in-nisa, u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek mbarak inti fost in-nisa, u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek mbarak inti fost in-nisa, u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek mbarak inti fost in-nisa, u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru tal-patija, meta sidna Ġesu ġie mobbi bl-għewda tas-salib. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħa għalina, u la ddaħannix fi tiġrib, iżżeħlisna mid-denja. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek mbarak inti fost in-nisa, u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek mbarak inti fost in-nisa, u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. għalik Amen. Marija bli-grazza li għal-mulej miegħek mbarak inti fost in-nisa, u
unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma uri li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina, li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Il-ħames, misteru ta' tbatija, meta sidna Ġesu ġie msallab fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija fuq u miet. Is-siena li inti fis-smawiet taqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidu fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima lik li kinajtu li xaħna turufnatu li teva. Dilet nitnedu aħna nikbu nofu f'dan arwit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawalina u krajnijiet tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġnu Marija.
skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritejn fis-sema ilu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni għammen. Marija bil-grazzja u l-għibijak, mberk indi fost il-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missir, l-Iben u l-Spiritu Sant. Kif kemm il-bidu issaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erbieħ tal-Purgatorju. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Bissir eterna Alla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om bil-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħuq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om ta' minn ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' minn salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħuq l-qima. Itlob għalina. Xebba li tisħuq l-foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-tusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultan tal-anċli. Itlob għalina. Sultan tal-patriarki. Itlob għalina. Sultan tal-profeti. Itlob għalina. Sultan tal-apostli. Itlob għalina. Sultan tal-martri. Itlob għalina. Sultan tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultan tal-verġni. Itlob għalina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultan amnista minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultan amtella s-sema. Itlob għalina. Sultan tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultan tal-familja. Itlob għalina. Sultan tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Affrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistoqina dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijek muli Alla nitolbuk. Ningawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu sibna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Trażnu Alla, nitolbu bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirt ħsiena u jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej, arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-Ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun il-missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna il-grazzja, il-ħnina u kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Sant Rokku. Itlob għalina. San Paul Missina. Itlob għalina. San Publiu.
Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Juan Crisostomo, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Destijaw, imbirek Ġesu Kristu firu Alla u firu bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbir Alla Marija Santisma, imbirek għal-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giusepp, għarus tas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.